Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor Witch in Witch fejn kull ġimgħa jiena niltaqa' ma' awturi Maltin u naqra wkoll silta mix-xogħlijiet tagħhom. Din il-ġimgħa se naqra silta minn novella vari li tinsab ġewwa l-ġabra Lubien ta' Trevor Zara. Trevor Zara m'għandux bżonn ta' l-ebda introduzzjoni, però tajjeb ngħidu li twilet iż-Żejtun fis-16 ta' Diċembru fl-1947 u fil-karriera twila tiegħu rebaħ bosta premijiet letterarji prestiġjużi fosthom 18-il darba u rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Naddu issa għal-qari, minn novella Vari, mill-ġabra ta' novelli Lubien. Għamil żmien kont nemmen li kollox kien ħtija ta' kuġinu u jatanas. Imma le, il-biċċa bdiet minn qablu. Ma niftakarx kemm il-sena kelli, naf biss li kont għadni tal-idejn. Missieri kien refani u għandilni biċċa sewwa l-fuq. Jieni granfajt miegħu ta' parsi qed nibża mill-loli. Ara kemm għandu mimmi miskin, kien qalli waqt li ressaqni jeqreb, ixxitlu bewsa. U jien xitlu bewsa maħtufa bit-tama li missieri jfittex iniżilni fl-art u jbedni minn dik id-dmija. Imma missieri ma kienx kontent. Buslu idu u jitolbu jagħmlek tifel tajjeb. Bdejt noqmos u nibki. Le, il-bewsa mill-bot xittilu mill-qalb, imma din le. Inħassib biss li ressaq xoftejja lejn dik lid bil-qtar tad-dem fuqha, kisħa silġ u safra donna qid ta' katavru, ħassejtu jkexkixni. U xaktarx li dik kienet l-ewwel darba li rajtu jħares bl-ikraħ lejja u jirrabja lija tal-li ma rridx inbuslu idu. Minn dakinhar l-hawn bqaj dejjem naraħ irrabja talija. Għajneħ tal-ħġiġ dejjem ifissati fuqi, ifittxuni nkun fejn nkun. Donnu kien kollu ħtija tiegħi li kien mobbi b'dak is-salib interzjat u b'dik il-kuruna tax-xewk. Donni kont jien li xħittu hemm wiċċu mal-art, imbagħad lanqas biss rid tinbuslu idu. U aktar ma missieri rani nibki u nixer, aktar beda jtennili. Le ħanini dak iħobbok ħafna. Ara xi ħares lejk. U minnu fih dawarni wiċċi leħ u sibt ruħi 6 pulsir il-bot minn dawk l-għajnejn tal-ħġieġ. Dak il-ħin sewwa ix-xema ta' ġol globu bdiet tlebleb aktar bil-qawwi u d-deljiet ta' fuq wiċċu bdew jitħarku. Dak il-lej qomt nwerżaq u missieri u ommi kellhom iqumu u joħduni norqod bejniethom. Ma nafx sewwa jekk kienx minn dakinhar il-qudiem li nibeġġu fija biża' l-mewt mill-vara tal-imobbi. Kienet l-unika vara li tinsab kważi ċatta mal-art, b'wiċċa tant qrib ta' min jaqaf qudiema. Kienet vara li fiha l-figura ma tidirx bil-wieqfa jew bil-qiegħda, imma mixja fuq 4 saqajn, bħal tigra li qed tissajja. Tistenna li taslilha x-xoqqa f'mhux ta' biex tagħti s-salt. U bil-mod il-mod bdejt nibża mhux biss mill-imobbi, imma tista' tgħid mill-vari kollha tal-ġimgħa l-kbira. Il-monument kont niskerħu, dak il-ġisem abjad kaħlani, il-eq donnu tal-irħam bid-demm miswed maqud ġol pjagi ta' jdeh. Blaċċom kellu ħarsa tkexkxek. Kien milwila ġemba u għajneħ maqlubin il-fuq bil-ħabbub bil-kem jidru. Ħalqu kien miġbut f'espressjoni li l-kbar kienu jsejħula ta' tbatija. Imma jien ma kontx nara tbatija fiha. Le, dik il-ħarsa kienet ħarsa ta' illa u rabja lija. Kienu l-koll irrabjati għalija tal-li kont nibża minnhom. Kont nistħajilhom qed jgħiduli. Int mhux suppost tibża minna għax aħna maħniex tal-biża'. Int suppost li lilna titħassarna, tersaq tgħid it-talb qudiemna, tixellilna x-xema u fuq kollox tbusilna jdejna u riġlejna. Ara sħabek, ħadd minnhom ma jibża minna, int biss. U taf għaliex? Għax inti tifel ħażin. U waqt li jgħiduli dan kollu, laċċomu jkompli jaqleb għajnejh u jiġbed ħalqu u l-korb ta' fuq is-salib iħarrek subaħ. Mela dik kienet silta minn novella Vari mill-ġabra Lubien ta' Trevor Zara. Issa nistiden lil Trevor biex jiġi ħdejja hekk. Hello Trevor, kif inti? Kif ħana mhux ħażin, nispera inti tajba wkoll. Tajba jiena, grazzi. Mela inti studentna hekk id-dar tiegħek illum, qegħdin hawn. Għajdilna ftit dwar fejn qegħdin, spjegalna ftit hekk u il-post fejn tikteb u il-post fejn tispiraka u l-kodba. Dan nsejjaħlu il-workshop jiena. Imnalla qed tixbidu din-naħa biss, għax kont tixbidu n-naħa l-oħra għandi l-imbaras tad-dinja kollu hemmhekk. Imma insomma l-kamra fejn naħdem, fejn għandi l-kodba tiegħi, fejn jiena dawn l-iktar ħaġa ruħu gosbija jiena li għandi dal-kodba kollha u taqra u ddur. Però mbagħad in-naħa l-oħra jiena fejn naħdem, fejn impinġi, fejn għandi l-kompjuter hemmhekk għax illum kif jaf kulħadd il-kitba kollha ssib fil-kompjuter. Ma jiena mid-dar kollha tiegħi ngħix l-iktar f'dawn iż-żewġ tikmamar hawnhekk.
Tajjeb. Mela, naddu ftit għal-ftit mistoqsijiet li preparajna. Ejli. Charles Briffa fi studju li għamel dwar Lubin jiddeskrivi r-rwol tiegħek ta' narratur fin-novelli bħala dak ta' entertainer u dak ta' gwida li forsi huma xi daqsxejn kontradittorji bħala rwoli. Inti bħala kittib tixtieq illi tagħti gost u tixtieq illi tigwidah lil qarrej. Interessanti din, ma ta' min nikwalifikaw ftit qed ngħidu meta ngħidu tagħti gost u tigwida. Il-qari ovvjament meta jaqra biex jew gost. Jien nħobb ngħid anke meta mmur nkellem it-tfal fl-isken idulhom il-qari qiegħed hemm primarjament biex jagħtina gost. Dik hija fuq kollox. Imma m'ridx ikun gost imbagħad vojt, frivolu li inti ħadd gost imbagħad waqaft hemmhekk. Imma l-gost itwassal għal xi ħaġa oħra. Il-kelma nigwida mhix il-kelma nagħllem. Jiena wkoll ngħidulhom ukoll jiena isaqsu li fl-iskejl ħobbu jisaqsu, mhux anke biex tfal biss anke l-kbar. X'tixtieq tgħallem bil-kodba tiegħek? Nagħmlu xejn. Hemm għaliex nagħllem. Bħala għalliem kont nagħllem, bħala kittib għaliex nagħllem. Irid nipprovokak biex inti tistaqsi, biex tfittex, biex inti tiċċelenġjani, daw kiva. Allura dawn iż-żewġ punti li semmejt inti li semma wkoll Charles Briffa, illi inti tagħti gost u tiggwida, waħda toħroġ minn oħra. Ifri jekk il-qarrej qed jieħu gost b'dak li qed jaqra, u mbagħad se jieħu xi ħaġa minnhom. Qed kemm il-darba jiena tixbieħ nħobb ngħidha, aħna niklu biex naħdu gost, imma l-ikel irid isostnina. Mbagħad jekk kien ħadd gost bl-ikel u jekk l-ikel huwa tajjeb biżżejjed, allura l-ikel qed itini gost. Qed itini gost u qed itini s-sustanzi għandi bżonn. Bla ma naf, bla ma nitikashom. Alla ħares nieklu noqogħdu ħsibna fis-sustanzi niflika xi kellha titlef il-gost kollu tal-ikla. Imma nieklu gost bl-ikla u mbagħad għandi s-sustanzi. Il-ktieb suppost hekk jagħmel. Illi tieni pjaċir, tieni gost, imma mbagħad ħajibqa' xi ħaġa. Imma narġa' ngħid jiena ma rridx nagħllem, sempliċement irrid dak li jkun jaħseb jibqa' jirrifletti fuq dak li qara u forsi mbagħad jekk hemm xi tweġibiet isibhom waħdu. Tajjeb. Mill-ewwel kodba tiegħek fosthom l-ewwel ktieb il-Pulena tad-Deb. Li kien ta' tfal dak naturalment. Ekku, għall-aħħar ftit kodba bħal Lubin u anka Vespri, naraw inħossu bidla aħna. Kif taħseb li ġiet din il-bidla? Naturalment, l-ewwel ktieb, bejn l-ewwel ktieb u bejn l-aħħar ktieb tiegħi hemm medda ta' iktar minn 40 sena. Inbidilt jiena, naħseb għall-ar, u nittama l-kidba nbidlet għall-aħjar. Dawn huma t-tamit tiegħi ta' ġifieri issa ġara dak imbagħad il-babbil u l-qarrejja. Ġifieri bidla bil-forsi ukoll hemm. Inbidiltin bħala persuna tinbidel il-kidba tiegħek, sewwa. Imma l-bidla ssir gradwalment, ma ssirx salt, sewwa, ġifieri altru meta kont nikteb għat-tfal. U ta' minn ngħid jiena li waqt li jien kont nikteb għat-tfal, ktibtu kollha l-kbar. Din ġili kuna minn jgħidili kif qed tikteb għall-kbar dal-aħħar. Mhux dal-aħħar, fil-fatt hawnhekk għandi l-kodba tiegħi. Is-Sur Mast hawnhekk dana ma kienx bdel 10 wissa. Ħriġtu fid-73. Warajh kont ħriġt taħt Ruq tal-Palm fl-74 għall-kbar li kont irbaħt l-ewwel premju bieħdar bħal romanz tal-kbar. Ġifieri jiena waqt li kont qed nikteb għall-kbar, simultanjament, skużani, waqt li ktibt tat-tfal, simultanament ktibt ukoll għall-kbar. Firri il-bidliet ma jsirux mill-ewwel, ikunu bil-mod. Naturalment, altru tikteb għat-tfal u altru tikteb għall-kbar, mhux veru. Fl-ewwel kodba tiegħek, donnu inħossu li issemmi aktar ambjenti rurali, mentri forsi f'xogħlijiet aktar riċenti, issemmi ħafna ambjenti aktar urbani. Din ukoll ġiet bil-mod gradwalment din il-bidla? Kważi hija bidla u hija taħlita wkoll għaliex kif għadt inti veru fil-bidu forsi kont nitkellem iktar fuq ambjenti li drajt fuqhom. Jiena kif għadt fil-bidu jiena miż-Żejtun għandna ambjent iktar imdawl bil-kampanja għall-inqas fi żmieni kien illum ma tanċadu. Allura jiena bdem iktar tal-kampanja. Allura iktar ktibt fuq affarijiet bħal dawn. Imma ma ngħidx li kien hemm xi bidla intenzjonali, il-bidla ssir bil-mod il-mod. U hawnhekk, Antonella, nħu gost dal-mistoqsijiet jiena għaliex ikolli l-opportunità nispjega ċerti affarijiet. Il-fatt li inti tikteb fuq l-ibliet mhux neċessarjament inti modern. U mhux neċessarjament ħadd tagħmel xogħol tajjeb. Jifieri jiena ngħid, jien nista' nikteb fuq il-qamel, fuq il-brijat, fuq il-kokroċ u jkollok xogħol tajjeb, u nista' nipprov nikteb jiena fuq l-iktar metropoli kbira tad-dinja u tajt il-ħmerijiet.
Jien naf pereżempju ħadd mill-kotba kbar fil-lingwa Ingliża Wuthering Heights illi fuq x'qed tikteb di, qed tikteb fuq l-ambjent tal-kampanja. Tifhem. U għandna diversi kotba oħrajn, u jien naf jinsemmu l-kotba kollha ta' Jane Austen, ħansemmu klassiċi, u anke ta' żmien pereżempju jien naf Joanna Harris, il-famuż ċokolat u Blackberry Wine, qed titkellem fuq il-ħula Franċiżi żgħar ħafna minnhom dawn. Ġifieri, tista' tikteb inti fuq raħal imwarrab x'imkien jafu ħadd u l-kitba jkollha appell universali. U tista' tikteb fuq l-ikbar belt tad-dinja u tkun kitba parrokjali. Ġifieri, fuq x'qed tikteb mhux importanti. Inti issa l-mod kif ħad tikteb. Jiena ngħid l-importanti mhux hekk inti x'qed tikteb fuq il-kampanja jew fuq il-bliet, inti qed tikteb fuq il-bniedem. Il-letteratura kollha qed hemmhekk biex tiskopri l-bniedem. U jien meta naqra f'dak l-ktieb insib xi ħaġa fija, insib xi ħaġa tiegħi. Infittex lili nnifsi fil-ktieb. Jien naħseb illi l-qofol kollox hija propju il-bniedem. Il-tensjonijiet li jkollna, l-beżat li jkollna aħna, illi l-bniedem jibqa' aħna l-ikbar skoperta hija niskopru lilna nfusna tul ħajjitna kollha. Ġifieri ma kienx b'mod konxju, ma b'mod aktar naturali. Hija żvilupp naturali. Jiena ġifieri laħin kollu nfittex fuq x'ħan nikteb. U jekk l-idea tolqot li tkun ambjentata appost, nikteb fuq il-post, tkun ambjentata post ieħor, nikteb post ieħor. Per nerġa' ngħid jiena l-ambjent fejn nikteb jiena sempliċiment huwa inċidentali dak. Issa, wieħed mill-mottivi li jidher spiss fil-ġabra tal-lubin hija dik tal-ħolma repressiva. Insibuha fi blokki ta' Bini Lix, Friħa ta' Qronfol, Ir-Raġel tal-Mustaċċi u Vari. Fi novella Vari, din tieħu xejra ta' repressjoni reliġjuża u sessuali, preċiżament fuq il-biża' mid-dnub u l-masturbazzjoni. Taħseb li l-ġeneru fantastiku huwa adattat biex jesplora temi bħal dawn? Bla dubju, iva, bla dubju. Jiena nħobb inħallat ħafna il-fantasija mar-realtà. Li ħafna drabi jkunu qegħdin jidħaltu flimkien b'mod li kważi laqqas biss tkun qed tagħti kasom. Għalhekk jidħol ħafna l-ħolm, il-ħin koll jidħol il-ħolm fin-novelli tiegħi. Il-ħolm naraħ jiena importantissimu naraħ jiena niftakar Freud kien jgħid illi iktar ma ħolma tkun profonda, iktar tkun tidher bla sens. U Van Gogh darba kien qal ukoll qal jiena l-ewwel noħlom il-pitturi tiegħi u noħlomhom u mbagħad impinġihom. Ġifieri il-ħolma qed hemmhekk, issa meta ngħidu ħolma aħna mhux neċessarjament il-ħolm ta' bil-lejl, anzi hemm il-ħolm ta' binar, jew il-ħolm b'ħajjitna kollha. Imma anke il-ħolm ta' bil-lejl, ħa nitkellmu jekk nitkellmu fuq il-ħolm ta' bil-lejl, dak naraħ jiena l estensjoni tal-ħajja tagħna. U ma nafx minn kien darba qal ukoll qal jekk aħna kieku kellna nifhmu veru l-ħolm, insolvu l-misterju kollha tal-umanità. Daqskemm il-ħolm huwa kumpless. U provajt f'ħafna minn novelli tiegħi jien nidħol ħafna fil-ħolm, nipprova niftaħ il-ħolma u intija mbagħad intija wkoll sem fil-ħajja reali, fil-ħolma tibqax ħolma biss ta' bil-lejl, imma issir ukoll il-ħolma ta' binar. Tajjeb. Hawnhekk qed naraw ħafna kotba. Tajjeb. Tispjegana ftit dwar xi wħud minnhom forsi storja warahom u. Hawnhekk l-ewwel nett hawnhekk fuq quddiem għandi xi kotba li tal-aħħar ġew tradotti jiġifieri fl-lingwi barranin u jiena kuntent ħafna bihom daw. L-iktar Nanna Genoveffa naħseb tal-Ingliż aqas qiegħed għandi hawnhekk li traduċiet minn Rose Caruana, imma hawnhekk għandi il-Nanna Genoveffa bil-Russu, Nanna Genoveffa bil-Norveġiż u Nanna Genoveffa bil-Franċiż u għandi wkoll tal-Ingliż kif diġà qed. Però jiena bdejt nikteb l-iktar għat-tfal fil-bidu, għalkemm kif qed kont nikteb għall-kbar ukoll, imma ktibt ħafna wkoll għat-tfal. Jien ma narax differenza kbira ta' bil-tikteb għat-tfal u għall-kbar. Sempliċiment huwa t-teknika mbagħad, għax inta naturalment għat-tfal m'għandekx il-libertà li għandek għall-kbar. Għalhekk għat-tfal kultant diffiċli iktar. Fis-sens li għall-kbar jien għandi ċerti libertà, anke libertà ta' vokabularju. Fil-waqt li għat-tfal inti ristret u meta jgħidu tfal ta' 6 snin tfal, ta' 12 sena tfal, ma it-trattament ħajkun kollu differenti. Għarta tfal inti taħdem ħafna t-teknika li s-swaddet. Nuħu gostu kol invarja. Millum tkellimna fuq il-novelli. Mina ktibt romanzi, ktibt poezija għat-tfal, għamilt workbooks, apparti għandi drammi u kol. Jena ħobb niġri minn ġenru għal ieħor, għax jena ħoss li minti meta qed tibdel il-ġenru qed tiċċarġa l-batterija. Għaliex inti sfruttajt ċertu ġenru mbagħad għajjejt minnu dak u naqbad xi ħaġa oħra. Għaliex nikteb jiena? Għax ma nistax ma niktibx.
Għax il-kidba nħossa hija bżonn kbira lija. Bħalma wieħed irid jiekol, irid jixrob, irid jimxi, il-kidba lija nħossa importantissima. Li nikteb u iktar li naqra. Għax jiena nemmen ukoll li ma jistaqgħet ikollok kittib jekk dak il-kittib mhux arrej u arrej klubi. Arrej li jaqra. Il-kittib l-eżerċizzju tiegħu dak huwa. Kieku jiena kont futboler, skur li minix, għandi l-eżerċizzju fiżiku li kull li tnamlu, għax inkella ma nkunx futboler den tal-isem. Il-kittib l-eżerċizzju huwa li jaqra. U li jaqra b'moħħ li analizza u dak il-qari tas-sorbieħ kollu sakemm imbagħad inti ssib l-istil tiegħek. Qabel ma tkompli spjegali forsi ftit aktar. Tid nafti dwar ir-rutina tiegħek tal-matul ġurnata kif taqra u kif tikteb? Mhux dejjem l-istess għalkemm jiena nħobb iżżomm ċerta disċiplina. Jiena irtirat illum jiena kont tallim, tiftakar meta kont fil-klassi tiegħi. Kont tallimni? Żmien ilu, xi 200 sen ilu xejn. Llum jiena irtirat allura jiena qiegħed fuq il-kidba biss. U kidba wkoll fuq it-pinġi għax jiena npinġi l-kotba tiegħi jiena kif taf inti kont nagħllem Malti u nagħllem l-arti, anzi għallimt iktar arti jien. Allora ktib naħares li bħala pakkett, mod speċjali ta' tfal, li l-illustrazzjoni fil-kotba ta' tfal hija importantissima. Allora ġurnata tiegħi jiena normalment xi ħaġa xi kidba dejjem se jkolli. Issa jekk hux qed nirrevedi, jekk hux qed nagħmel riċerka, għax il-kidba titlob ir-riċerka tagħha, titlob ħafna riċerka qabel ma taqbad tikteb tirriċerka x-xogħol tiegħek sew. Jekk hux qed tagħmel notamenti. Ifieri dak huwa normalment ix-xogħol tiegħek. Però mbagħad jiena wara nofsinhar jiena nħobb is-sjesta. Illum tlifta, x'kelkom tiġu intom. Imma ma jimpurtax, tlifta kemm il-darba ta' ġifieri. U s-siesta hija insemmija għaliex huwa l-ħin tal-qari tiegħi wkoll dak. Dak il-ħin noqgħod naqra, mbagħad nidħol ħelu fid-dinja li semmejna ta' qabel tal-ħolm. U daw il-kodba hekk. Allura semmejtha. Dawn huma il-toys tiegħi. Nħobb ngħidilhom jiena ġieli xi ħadd bħalek jgħiduli mara li kemm għandek kodba, ngħidilhom mhux kemm għandek kodba portat. Jekk rajthomx għax inti importanti tgħidli kemm għandek ikel jekk jiena ma kiltux u tħallih jitħassar hemmhekk. Anzi ngħid ktieb li ma nkunx qrajtu inħossni isnaħati, isu ktieb qed tissejjaħ li hemm insejtni. Ovvjament id-dizzjonari, kodba ta' referenza ma taqrahomx ħlif meta għandek bżonn. Imma l-kodba l-oħrajn importanti illi taqra u taqra. U ovvjament bil-Malti, bl-Ingliż u b'kull lingwa li taf li taqrax. Jiena m'hemmx distinzjoni tal-lingwa, wara kollox il-lingwa hija għodda. Ktib bil-Malti ħadd jitini xi ħaġa li ktib bl-Ingliż ma jagħtilix. U viċi versa, ktib bl-Ingliż tieni xi ħaġa ktib bil-Malti. Għax iktib ġormjew l-kultura, ġormjew sfumaturi illi huma marbutin mal-kultura tal-pajjiż. Jiġifieri il-ħajja tiegħi jiena ma naħsibx hija varjata ħafna, ma naħsibx għandi xi ħajja varjata ħafna. Imma jiena ngħid li kien qal darba Michael Morpurgo li jikteb ħafna għad-tfal u għad-żgħażagħ, il-famuż kittib li kiteb il-War Horse. Darba kien qallu inti speċi xi jogħġbok l-iktar fil-ħajja ta' kittib. Għallhom jiena jogħġob l-iktar għax jiena ngħix waħdi. Imma noħloq il-karattri biex jżommu li kumpanija. U naħseb dina tottalija ħafna, għax jiena kollek nagħmel. Il-karattri tiegħi jiena huma ħajjin daqshekk u daqs kull min ikun hawnhekk. Tajjeb ħafna, Trevor, interessanti ħafna, ma kellix dubju. Nirringrazzja lilkom u nsellem it-telespettaturi. Ta' daw il-kodba kollha wkoll li tajtna u ta' din l-intervista. Grazzi. Aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal episodju ieħor ta' Wiċċ in Wiċċ.